Dan huwa l-Mellieħa Family Park, investiment ta' €1,000,000 fil-Mellieħa li se jservi partikolarment il-bżonnijiet tal-familji ta' din iż-żona u li joffri spazju miftuħ b'infrastruttura mill-aktar moderna. Ħafna sejf, hemm trek, hemm isfel jien niġi kuljum, bażikament, jiġu tfal miegħi, niġru hekk nġibhom wara l-iskola. Nħossa sejf ħafna, vera family friendly. Hija żona sabiħa, għaw fejn jilagħbu tfal u l-kbar jagħmlu l-exercise. Jiena nħobb nuża hawnhekk fejn issa u niġi nilgħab mal-ħbieb tiegħi. Ma kien hawnhekk bażdingat, issa sa kulħadd tal-kbar u għax-xjuħ għal kulħadd. Ejja sabiħa ħafna ta' min jiġi biex għaw piknik area. Meta bniena il-rampa minn dejjem bdejna niġu. Kol nar ta' sebtuħat. Hija kull-jum maw. Ġviri jgħid li kemm hawn sabiħa u ġviri nkollu jużaw. Għalina importanti ħafna xwet mill-iktar sport għal-qalbi u naħseb kollha jħobbu dal-isport. U safe hija ħafna. Anke żgħar jistgħu jiġu jippratikaw hawnhekk il-beginners. Il-Mellieħa Family Park ġie inawgurat is-Sibt wara nofsinhar mill-Prim Ministru Lorenz Gonzi, illi min-naħa tiegħu esprima s-sodisfazzjon kbira għal fatt li dan il-park joffri spazju għal kulħadd b'attivitajiet sportivi varji. Fl-istess post wieħed isib il-famuża Book Box, illi hija idea innovattiva li permezz tagħha qed tiġi promossa kultura ta' qari. 7 kunsilli lokali jipparteċipaw f'dan il-proġett. Kull kunsilli li iddeċida li jikkonverti telephone box abbandonata f'book box ħa €1,000 lil min se jagħmel tnejn ħa €1,800. Insomma, l-idea hija biex niġġeneraw anki interess għal qari tal-kodba li jkollna fil-lokalitajiet tagħna. Is-Sindku tal-Mellieħa Robert Kutajjar spjega kif inbidlet din iż-żona f'temp ta' ftit snin minn post żdingat għal park kbir li jista' jitgawda mit-tfal, iż-żgħażagħ u l-familji. Huwa sostna li dan il-park għandu jkun ukoll attrazzjoni turistika oħra fin-naħa ta' fuq ta' Malta. Tkellmu wkoll il-Ministru George Pulicino li fakkar kif 5 snin infetħu il-Park tas-Salini, l-estensjoni f'Taqali, il-Park tal-Majestral, Xrop Laġin u dak ta' Marsa Skala. Dan tal-Mellieħa fil-fatt huwa s-sitt park li ġie inawgurat f'din il-leġislatura.